شريا كلمة وينز بريزنسا أكومبانيامنت الباروتشيل أو الكومونتا السنة كلها برمتز تا ديكونية الديكونية انت وين فلمكين نعملو ديفرنسا أكبر Kontrast mal-hemda nis-soltu jkun hawn fl-akwati ta' ċentru parrokjali ta' Riklin kuljum bejn nofsinhar u s-sija ta' wara nofsinhar qed ukoll hemm ma' 60 persuna li tħassu l-inside jiddedikaw ftit mill-ħin tagħhom biex jgħinu lill-persuni li l-kriżi tal-coronavirus komplett takkishom. ħafna minnhom itinduna li huma nies dwera tutjon li ħafna minnhom kienu ħaddiem hawn Malta l-aħħar paycheck probabbli sar fuq litterament m'għandhom xi jkun. Jiena dejjem nemmen li mħabba fija żewġ naħat tikber inti u tagħti l-ħadd tiegħek. Allura aktar soddisfazzjoni dak x'istan kollu. Hawn ċertu nies li għandhom diffikultajiet, jekk aħna nisew nsibu spazju fajn ta' daqsxejna llum, għaliex ferm? Fissija li qattajna f'wieħed mill-ħames hubs li l-karita se tuża tqassim ta' dawn l-ikliet, osservajna diversi ħaddiema barranin li f'dan iż-żmien diffiċli ħassew li għandhom jagħtu daqqa tiet. Fost wieħed li biex ikompli jferraħ lin-nies jiġi libes ta' buffu. Because I'm a clown and because I think people need not only food, not only money, but even to smile. È il momento per me di dare indietro quello che ho ricevuto da Malta dopo 5 anni vivendo qui. It's nice to be part of the community and to help each other in this time, so I think that's what's important most. Nimbarra l-volontira li jintaqasmu 650 ikla kol-jum u dawk li jek jipreparaw li kliet fil-kċina tal-Fondazzjoni Alfred Mizzi imm-muhrajn li jek jorganizzawun fil-basktir. Fostom Father Keith Bonnici u Romina Kuxkiri. Fil-break ta' xogħol għandna niġu hawnhekk, nagħmlu dan ix-xogħol ma kien warhom konkludju nagħmlu dan. Is-soddisfazzjoni huwa kbir li tagħti xi ħaġa mingħajr ma tistenna xejn lura hija xogħol apprezzabbli, ma fil-fatt tieħu ħafna kbira. Albert De Bono mill-Caritas għalilna li l-persuni li qed jirċievu rikliet jiġu riferuti mill-kappillani u mis-social workers li jaħdmu fil-komunità. Iżda mhux biss. Kellna każ fejn familja refuġjata ċempletilna biex tirreferi familja ġara tagħha Maltin illi taħseb li għandhom bżonn. Hija xi ħaġa se inkredibbli fejn nindunaw proprju li m'hemmx razza, m'hemmx reliġjon. Is-Sur De Bono qalilna li għandu impressjonat bil-ġenerożità u l-qalb tajba ta' ħafna nies. F'dik li ddeskriva xita ta' provvidenza li qed tasal kuljum. Thank you.
Il-volontier estati għasmu 650 ikla kuljumma. Bil-karitas t-deskrivi l-ġenerosità tal-Maltin u għaddima baranin għala xita ta' providenza. Għandu dettali t-sidenikon. Tina ġiet nisbordaw il-miz biex nassamu għallaw il-miz vulnerabli dis-situazzjoni l-għadin fija. Kontrast mal-ħemda nis-soltu jkun hawn fl-akwati ta' ċentru parrokjali ta' Riklin kuljum bejn nofsinhar u s-sija ta' wara nofsinhar qed ukoll hemm 60 persuna li bħassu l-ino side jiddedikaw ftit mill-ħin tagħhom biex jgħinu lill-persuni li l-kriżi tal-coronavirus komplett takkishom. Ħassuhom nin-nies vulnerabbli li ma jkunux jista' joħorġu mill-ġodda. Ħafna minnhom jitinduna li huma nies dwera tul-ġodd. Ħafna minnhom kienu ħaddiema u Malta. L-aħħar paycheck probabbli sal fuq, literalment m'għandhom xi. Jiena dejjem nemmen imħabba fija żewġ naħat. Tikber inti u tagħti l-ħadd tiegħek. Allura aktar soddisfazzjon minnek x'isten kollu. Hawn ċertu nies li għandhom diffikultajiet, jekk aħna nisgħu nsibu spazju fajn ta' daqsxejna l-jum. Għaliex hemm? Fis-sija li qattajna f'wieħed mill-ħames hubs li l-Karitas se tuża tqassim ta' dawn l-ikliet, osservajna diversi ħaddiema barranin. Li f'dan iż-żmien diffiċli ħassew li għandhom jagħtu daqqa tiet. Fostom wieħed li biex ikompli jferraħ lin-nies jiġi li bes ta' buffu. Taught to dress like this because I'm a clown and because I think people need not only food, not only money, but even to smile. È il momento per me di dare indietro quello che ho ricevuto da Malta dopo 5 anni vivendo qui. It's nice to be part of the community and to help each other in this time. So I think that's what's important most. Min barra l-volontiera li qed taqassmu 650 ikla kuljum u dawk li qed jippreparaw l-ikliet fil-kċina tal-Fondazzjoni Alfred Mizzi hemm oħrajn li qed jorganizzawhom fil-basktijiet. Fosthom Father Keith Bonnici u Romina Kuxkieli. Fil-break tax-xogħol aħna niġu hawnhekk, nagħmlu dan is-xogħol u mhux imorru nkonkludu nagħmlu dan. Is-soddisfazzjoni huwa kbir li tagħti xi ħaġa bil-għarma t-istanna xejn l-ura, jesħadjon prezzabli, ma fil-fat, t-għuħofna l-ura. Albert De Bono mil-Karitas għalinna l-persuni li jett jirċivu l-ikliet jiġu riferuti mil-kappillani u mil-social workers li jaħdmu fil-komunità. Iżda mhux biss. Kellna każ fejn familja refugġata ċemplitilna biex tirreferi familja ġara tagħha Maltin illi taħseb li għandhom bżonn. Hija xi ħaġa se inkredibbli fejn nindunaw proprju li m'hemmx razza, m'hemmx reliġjon. Is-Sur De Bono għalilna li għandu impressjonat bil-ġenerożità u l-qalb tajba ta' ħafna nies. F'dik li ddeskriva xita ta' providenza li qed tasal kuljum.